Kull sena l-Jum Internazzjonali tal-Annimali Domestiċi jiġi iċċelebrat fil-11 ta' April. Dakinhar se ssir għall-ewwel darba attività fil-Belt Valletta li se tiċċelebra l-annimali domestiċi. F'din l-attività l-familji huma mħeġġa jġibu l-annimali tagħhom fi ġnien Hastings biex jiċċelebraw l-imħabba tal-annimali. F'dan l-avvenimenti se jkun hemm attivitajiet tal-annimali u kampanja ta' informazzjoni dwar kif in-nies għandhom iħarsu il-pets tagħhom. Floti ta' dettalji tal-attività, segretarju parlamentari għad-drittijiet tal-annimali Elisha Buġejja Said qalet li kull ma jmur qed isiru aktar attivitajiet maħsuba għal pets. Anki fid-dawl tal-fatt li f'Malta 6 minn kull 10 persuni huma sidine ta' mill-inqas pet wieħed. Hawnhekk Dr. Buġejja Said qalet li l-Gvern se joffri 50,000 euro għal kull kunsill lokali biex joħorġu bidejat ta' ket kafe jew parks għal klib fil-lokalitajiet. Wieħed mill-kunsilli lokali li hemm rieda li benefika minn dawn il-fondi huwa dak tal-Belt Valletta, kif spjega s-Sindku Olaf McKay. Dan naraw xi postijiet ġewwa l-Belt Valletta biex inkunu nistgħu nibbenefikaw minn dan il-fond. U naraw fejn nistgħu nagħmluh għaliex kif jaf kulħadd il-Belt Valletta hija belt urbana. F'din l-attività se jinġabru wkoll flus għall-annimali abbandonati u għal qdiet li jieħdu ħsieb l-annimali fis-santwarji.